Fl-ewwel ħadd tar-Randan f'din is-sena dedikata lill-Vanġelu ta' San Mark għandna silta mill-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark li tfakkarna fl-esperjenza li Ġesu għamel fid-deżert, it-tiġrib mix-xitan u il-Vanġelu tal-ewwel ħadd jikkonkludi b'dawn il-versi. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Ġesu jirrealizza li dak li kellu jiġi qabel Ġwanni il-Battista li nsejħulu wkoll il-prekursur għax ġie qabel Ġesu u arrestat. Dan l-arrest ta' Ġwanni Ġesu jirrealizza li se jkun hemm min jirreżisti anke b'mod aggressiv ħafna għal messaġġ li jixtieq ixandar. Imma jirrealizza wkoll li wasal l-istaġun tal-predikazzjoni diretta tiegħu. Ġesu imur il-Galilija ixandar l-aħbar it-tajba l-Evanġelju ta' Alla. U x'jgħid? San Mark, vers qasir ħafna imma profond, jagħtina l-qofol tal-predikazzjoni ta' Ġesu. Iż-żmien huwa mitmum. Mela dak kollu li ħabbru l-profeti, dak kollu li wet Alla qed jasal għat-temma tiegħu. Iż-żmien tas-salvazzjoni wasal. Is-saltna ta' Alla waslet. Ġesu stess fil-Vanġelu kemm il-darba se jgħidilna x'inhi s-saltna ta' Alla. Fit-talba tiegħu jgħallimna ngħidu lill-Missier tiġi saltnatek. U konklużjoni jew inkella b'riżultat ta' din it-tħabbira Ġesu jagħmel stedina importanti. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Imma l-indiema hija marbuta ma' fidi f'aħbar it-tajba. L-indiema mhuwiex proċess negattiv li jrid itaqqalli u jsewwid li qalbi. Ir-Randan għalhekk huwa mixja ta' ħelsien, hija mixja ta' ferħ għaliex hija stedina biex jiena nemmen f'aħbar it-tajba. Wara kollox, il-kelma Evanġelju tidher darbtejn f'din is-silta u Evanġelju ġejja mill-Grik Evangelion, aħbar it-tajba. Nitolbu biex f'dan ir-Randan aħna napprezzaw li l-messaġġ ta' Ġesu mhux toqol imma aħbar tajba li ġġibilna il-ferħ u l-paċi.